Partitari nazzjonalisti mill-fazzjoni tal-ex kap Adrian Delija ħarġu jifirħu pubblikament bl-aħbar li d-deputat nazzjonalista Ivan J. Bartolo mhux se jkontesta l-elezzjoni ġenerali li jmiss, indikazzjoni tal-qasmiet li jeżistu bid-diversi fazzjonijiet li jeżistu fil-Partit Nazzjonalista. Minn barra hekk iżda u fatt magħruf li Bartolo kien minn ta' quddiem li ħaddem biex iqaċċat lil Adrian Delija minn kap nazzjonalista. Dan meta wara elezzjonijiet li saru fl-2019 Bartolo kien beda jiġbor il-firem biex ineħħu lil Delija minn kap u allura dawk ta' Delija baqgħu qatt ma ħaffru għal Bartolo li wkoll kien ċeda s-siġġu tiegħu fil-Parlament lil Bernard Grech bħala kap tal-Oppożizzjoni. F'kummenti fuq portals fejn ħarġet l-aħbar ta' Bartolo, bosta minn dawk qrib Delija esprimow il-ferħ tagħhom. George Mallija, ix-xufier tal-ex kap nazzjonalista, qal wara li kien wieħed li fotta biex ngħiduha fi kliem iżjed xieraq partit. L-ex kunsilliera nazzjonalista ta' Birkirkara, Deborah Mifsud, qalet thank God. Hekk kif Bernard Grech inħatar kap nazzjonalista f'Ottubru tal-2020 Mifsud telqet mill-Partit Nazzjonalista u baqgħet kunsilliera indipendenti. Partitarja oħra ta' Delija qalet ejja fl-aħħar l-ewwel wieħed dan preferenza għal deputati oħrajn li kienu kontra Adrian Delija meta hu kien kap nazzjonalista. Partitarju ieħor sostna li kemm ilu li Ivan J. Bartolo daħal fil-Partit Nazzjonalista u kisser partit qal ukoll li mhux se jħalli biki. Il-firda fil-Partit Nazzjonalista minkejja għaddew kważi 5 snin mindu Delija tqaċċat minn kap għadha tidher u tinħass bl-aktar mod evidenti.